Aktar minn mit-taqda mhux governattiva f'Malta ibbenefikaw minn 624 donazzjoni minn individwi li bbenefikaw mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan l-ammont huwa apparti benefiċċji oħra li diversi għaqdiet mhux governattivi f'pajjiżna jingħataw mill-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali magħmul minn flus li jidħlu mill-Fond taċ-ċittadinanza b'investiment għall-iżvilupp ta' pajjiżna. F'artiklu li der fil-Gazzetta Malta Today b'kollox ingħataw 3.9 miljun euro f'donazzjonijiet skont informazzjoni mogħtija mis-Segretarjat Parlamentari għaċ-Ċittadinanza. Sal-aħħar tal-2016 ingħataw 215 donazzjoni lill-organizzazzjonijiet filantropiċi li ammontaw għal 1,703,700 euro. Puttinu Kers ibbenefika l-aktar hekk kif irċieva aktar minn miljun euro minn 160 donazzjonijiet individwali. Puttinu huwa segwit mill-Malta Community Chest Fund li ingħata 914,000 euro minn 123 donazzjoni. Il-fondi mogħtija intużaw għar-restawr ta' diversi siti storiċi bħas-sala l-kbira tal-Berġa ta' Provenza, ix-xiri ta' 12 qampina għall-Mużew Marittimu u xogħlijiet f'Ardalam. Ibbenefikaw ukoll għaqdiet sportivi u anke dawk reliġjużi, kulturali u oħrajn li jieħdu ħsieb il-patrimonju. Kelliem għas-Segretarjat Parlamentari qal il-Malta Today li d-donazzjonijiet li jingħataw huwa fid-diskrezzjoni tal-applikanti. Il-fond tal-IIP jiġi infurmat biss b'dawn id-donazzjonijiet għal raġunijiet ta' informazzjoni.